Kliem ta' tifħir miż-żgħażagħ dwar il-ħidma wettqa s'issa mill-Gvern preżenti. Dan sar waqt li kienet imnedija l-kampanja l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew tal-Forum Żgħażagħ Laburisti Charge the Vote f'Pembroke. Il-President tal-Forum Żgħażagħ Laburisti Alex Saliba qal li l-Partit Laburista, apparti li għandu ruħ soċjali, huwa l-Partit taż-żgħażagħ. Dan huwa l-Partit tal-istipendji, dan huwa l-Partit tal-first time buyers, dan huwa l-Partit dawk iż-żgħażagħ li waqgħu lura għaliex qed ngħinuhom, dan huwa l-Partit tal-Garanzija taż-żgħażagħ, dan huwa l-Partit, dan huwa d-dar naturali taż-żgħażagħ Maltin u Għawċin kollha. Huwa qal li l-ħsieb wara l-isem tal-kampanja huwa li jissaħħaħ il-vot li ngħata fid-9 ta' Marzu tas-sena l-oħra. Robert Zammit, avukat li jmexxi kumpanija, spjega kif il-Maltin jinsabu iżjed ċerti illum il-ġurnata. Naħseb milli min-naħa tagħna ovvjament aħna tintaqa' ma' nies kuljum u tieħu feedback tajjeb minn in-nies ta' xejn jgħidu x'ma jgħidux. Naħseb xi ħaġa kbira illi tinħass fil-pajjiż bħalissa hija ċertu ċertezza. In-nies qegħdin ċerti qegħdin jieħdu issa aktar sogru biex ngħidu hekk. Tkellmet ukoll Rodjen Fenek li hija om żagħżugħa u komplit taħdem grazzi għax-Child Care Centers b'xejn. Jiena komplejt fil-fatt naħdem għal fatt illi naf li dan ma kienx ħajkun ta' pis finanzarju biex nuża dan is-servizz. Nafu li fil-passat ħafna minn nisa kienu ma jimħorġux jaħdmu għal fatt li dawn kienu ħajitlu f'pis ieħor ma' ħafna piżijiet oħra. Hija qalet li barra minn hekk gawdiet mill-miżura ta' tneħħija tat-taxxa hekk kif xtrat l-ewwel post tagħha. Iż-żagħżugħ Kert Vella spjega l-importanza tal-attivitajiet kulturali u artistiċi. Naraw li meta persuna jieħu sehem f'dawn l-attivitajiet mhux talli jkun qed jiżviluppa huwa, iżda miegħu ikun qed jiżviluppa wkoll il-pajjiż. L-istudent Clive Ġerada li wasal fl-aħħar xhur tal-istudji tiegħu elenka kif numru ta' miżuri li ħadan il-Gvern qed jgħinu dejjem aktar liż-żgħażagħ Maltin u Għawċin. Il-miżuri kollha li semmejna llum, anke fejn jidħlu l-edukazzjoni taż-żgħażagħ, il-miżuri li kien hemm fir-rigward tal-istipendji wkoll li ħajntużaw fondi mill-European Social Fund biex ikun hemm inizjattivi ta' xogħol, kif ukoll anke dawn il-miżuri fuq id-drittijiet ċivili huma importanti u jawgura tajjeb għall-pajjiż. Jawgura tajjeb ukoll għaż-żgħażagħ, għax iż-żgħażagħ qed ikunu parti importanti, parti integrali minn dawn il-miżuri importanti. Min-naħa tiegħu Wayne Sammut irringrazzja lill-Gvern preżenti tal-importanza li qed jagħti liż-żgħażagħ. Nħoss li dan il-Gvern vera tipoġġi liż-żgħażagħ bħala priorità. Il-miżuri li semmew kienu dawk tal-ħolqien tax-xogħol, għajnuna fl-istudju, Youth Guarantee, tneħħija tat-taxxa fuq l-ewwel post, Child Care Centers b'xejn, żieda fl-istipendji u stabilta fuq il-prezzijiet tal-fuel.